Tal-aħħar ġimgħat proprju fix-xahar ta' Mejju smajna ħafna diskors dwar il-bidu tal-ħajja, dwar id-dinjità tal-mara. Jiena nixtieq nagħmel appell lin-nisa li jinsabu bejn ħaltejn se jagħmlu bihom infushom bil-wild tagħhom ġewwa l-ġuf biex jitolbu l-għajnuna. Għaliex ma jistax ikun li aħna mara f'diffikultà inħalluha weħida. U allura nixtieq nagħmel l-appell li min għandu bżonn l-għajnuna jfittixha. Hemm telephone number li nixtieq li ninkwadrawh. 2033-0023. Min għandu il-faċilità tal-internet jista' isib iżjed dettalji u kuntatti fuq lifelinemalta.eu. Aħna l-insara il-Knisja f'Malta ma tistax tippridka favur il-ħajja u tinsa in-nisa f'diffikultà. U għalhekk nixtieq nagħmel dan l-appell minn hawnhekk minn dan is-santwarju tal-maternità tal-Madonna. Il-bidu ta' kull ħajja taf tkun komplikata. U aħna bħala komunità nisranija f'isem Alla, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, f'isem Alla sit il-ħajja, irridu nkunu qrib minnu f'diffikultà. Għaliex inkella l-kelma tagħna favur il-ħajja tkun fqira u vojta. Is-sejħa li għamlilna l-mulejl huwa mħabba u għalli nuru għozza għal xulxin u fiċ-ċirkostanzi attwali ejjew naħsbu fin-nisa li jinsabu f'diffikultà u nagħtuhom l-għajnuna kollha li għandhom bżonn.